Sinjuri, insemmilkom nilqakom għal programm ieħor Sħubija Ewropea l-20 Anniversarju. Illum għandna magħna lill-Professur Rodrik Paċ li għal snin twal kellu relazzjoni ma' l-Unjoni Ewropea anke bħala lettur fl-Istitut tal-Istudji Ewropej fl-Università ta' Malta. Professur Paċ, insellimlek u nirringrazzjak. Nsellimlek u nsellem is-semmija kollha li qed isegwuna. Grazzi għall-istudji tiegħek, imma wkoll anke għal ħafna riċerka li għamilt. Inti tifhem ħafna iktar l-Unjoni Ewropea imma il-qalba tagħha, speċjalment kif taffettwa pajjiżi żgħar u x'hekk waħda mill-ispeċjalizzazzjoni tiegħek kif taffettwa pajjiżi żgħar bħal Malta, mhux vera. Kif taffettwa? Ifhimni, l-Unjoni Ewropea bla ma nafu tidħol f'diversi oqsma tal-ħajja. U l-ħajja tagħna tiġi affettwata parti meta napplikaw dawk il-valuri, dawk il-standards, dawk il-libertajiet li tatina, bħal per eżempju libertà li immorru fejn rridu, ngħixu fejn rridu, naħdmu fl-Unjoni Ewropea. U anki meta ma napplikawhomx, per eżempju n-nuqqas tal-applikazzjoni ta' ċertu normi, ta' ċertu valuri, ta' ċertu standards. L-inna l-Maltin ittina ċans nikkomparaw l-inna nfusna mal-komplement tal-Ewropa. Ġifieri il-ħajja tiġi biex ngħidu hekk l-impatt fuq il-ħajja huwa xi kultant iktar milli aħna naħsbu. Aħna dejjem medjin f'xulxin hawnhekk ġew pajjiż żgħir, gżira żgħira u fuq affarijiet purament interni, imma mingħajr ma nafu l-affarijiet li għaddejjin fl-Unjoni Ewropea minħabba il-links kbar li għandna magħha jkunu qed jaffettwaw il-mod kif naħsbu, il-mod kif ngħixu, il-mod kif naġixxu, il-mod kif nistgħu ngħixu aħjar xi kultant ukoll. Inti għamilt referenza għal fatt li Malta pajjiż żgħir. Forsi naħseb ħafna nies iħarsu lejn l-Unjoni Ewropea bħala xi ħaġa ħafna kbar minnha li forsi ma jimpurtaħħiex minn pajjiżi żgħar bħal Malta, ma din realtà jew le? Ngħidlek irridu ikonna daqsxejn bilanċ, ma rridux ifhimni naħarbu bl-idea li aħna l-iktar pajjiż importanti fid-dinja u għandna bħala pajjiż ta' gżira, aħna pajjiż gżira iċ-ċittadini xi kultant jafu joħolmu f'da sens. Imma fl-istess waqt ma tistax tgħid min-naħa l-oħra li pajjiż żgħir m'għandux l-importanza tiegħu, m'għandux il-mod kif hu ifendi għal rasu fl-Unjoni Ewropea u anki jekk irid li iħalli l-marka tiegħu u jinfluwenza ċerti policies illi jsigru. U diversi drabi tajna prova ta' dan illi aħna kapaċi nlaħqu u naqdu dmirijietna fl-Unjoni Ewropea sew. Però fl-istess waqt inħoss li għandna fejn nagħmlu iżjed. Bħalissa pereżempju qegħdin nitħattu fuq il-futur tal-Ewropa u hemm diskussjoni enormi għaddejja fuqha, però issib illi xi kultant id-dibattitu għaw Malta jew nippruvaw nikkanalizzawh f'dibattitu partiġan iżejjed, allura ħafna nies jitilfu l-interess, so noqgħod nidħol biex noqgħod inħambaq ta' xejn. Imma ma nafux, pereżempju, nagħtu x'sa tkun il-kontribuzzjoni tagħna għal proċess tal-Unjoni Ewropea. In-20 sena fl-Unjoni Ewropea, ħlif nitkellmu kif sa naħilbu l-Unjoni Ewropea u x'sa nagħmel biex Malta tigwadanja l-interessi, tissalvagwardja l-interessi tagħha kif dik u l-oħra. Issa bħalissa qegħdin f'nofs kampanja Ewropea tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u kull kandidat li joħroġ nisimgħu jipritka s-soltu ritornella li nisimgħu ħafna snin x'sa jagħmlu biex jiddefendi l-interessi ta' Malta. Imma x'sa tagħmel inti biex tgħin l-Unjoni Ewropea timxi l-qoddim. Il-proċess tal-unifikazzjoni tal-Ewropa jibqa' javanza u jibqa' ikun ta' ġitalina. Wara kollox ħafna mill-ġit li għandna aħna bħala pajjiż u mhux ġid ekonomiku biss, imma anke s-sigurtà
f'sens iktar wiesa li ngawdu huwa ġej mill-fatt li l-Unjoni Ewropea kienet storja ta' suċċess minkejja l-problemi tagħha. Fil-fatt inkun ġust jekk ngħid li s-saħħa ta' Malta pajjiż daqshekk żgħar fl-Unjoni Ewropea hija fl-istess kelma tal-Unjoni Ewropea, l-Unjoni u xekk is-saħħa bejn il-pajjiżi. Ekku, aħna weħidna nkunu qisna fenna fjena dik il-qasbat ix-xejjer l-emmulawn u iktar nkunu miftuħin għat-teddit u l-pressjoni ta' pajjiżi kbar minna. Mentri fl-Unjoni Ewropea fejn hemm almenu struttura mhux qed ngħid li fl-Unjoni Ewropea kulħadd qiegħed ħadd mu qed jaħseb għall-interessi tiegħu għax tkun naïv u fehmni ktajtek, imma almenu f'din l-istruttura fejn hemm unjoni hemm ċertu għaqda bejn u solidarjetà bejn il-pajjiżi għalkemm mhux dejjem solidarjetà perfetta tista' ssib iktar wens u iktar sigurtà milli qiegħed waħdek għal rasek fejn m'għandekx alleati, m'għandekx il-min tkellem, m'għandekx il-min issejjaħ għall-għajnuna f'kull sens, ġifieri jekk tiġi bżonna. Dana naħseb illi aħna bħala pajjiż żgħir irridu nżommuh f'moħħna. U llum x'inhu pajjiż żgħir, fimni. F'dinja globalizzata bi plejers kbar bħaċ-Ċina, l-Indja, ir-Russja, l-Amerika, naħseb illi kwalunkwe pajjiż Ewropew, anki l-ikbar fostna, il-motur tal-Unjoni, motur ekonomiku tal-Unjoni bħal Ġermanja, hija pajjiż żgħir komparat ma' dawn il-pajjiżi l-kbar fl-isfera internazzjonali. Aħseb ara tkun pajjiż bħalna. Ġifieri l-Unjoni Ewropea tik ċertu vantaġġi bħala pajjiż żgħir żgur. U dawn huma kollha affarijiet li anke inti meta ħares lejn ir-riċerka tiegħek inti ħarist lejhom. L-isfidi li affaċċjaw pajjiżi żgħar bħal Malta pereżempju parti mir-riċerka tiegħek hija pereżempju fuq il-migrazzjoni u kif fl-isfond Ewropew dan is-suġġett anke jaffettwa b'mod iktar globali u xi. Ekku, ifhimni, din hija problema pereżempju ta' semmejta inti bħal tal-immigranti hija problema li l-Maltin iħossu li hija ferm iktar importanti bis-servej li għadu kemm ħareġ. L-Eurobarometru. Illum jew il-bieraħ f'dassijat ħanajtek. Fejn il-Maltin iħossu ħafna dwara għax iħossu li forsi huma fimnija ta' teddida serja, jien daqsxejn waħda xettiku fuq ħafna affarijiet fuq din il-problema għax wara kollox ħafna mill-immigranti li għandna llum ġo pajjiżna jgħixu jaħdmu għaw, m'għandix inkontrihom ġifieri, u ngħidha mod enfatiku, stedinnihom aħna. Ġifieri kif id-domanda f'moħħi hija għaliex tibża minn xi ħaġa li wara kollox ħloqt stess, ġifieri inti ġibthom hawn. Xin il-biża. Xi kultant li waħlu fl-Unjoni Ewropea hija skuża komda donnu. Xin il-biża tagħna u l-Unjoni Ewropea imma fuq ix qed titkellem propju fuq liema tip ta' immigrazzjoni qed titkellem għax illum dik li kienet immigrazzjoni tal-boat people li ġifieri ċaqliq bil-baħar minn Nord Afrika hija kważi kontrollata ħadd m'għadu jasal Malta jew ftit ngħidu hekk. Allura x'inhi propju l-problema li qed tħabbtek li tpoġġija il-number one fil-main concerns fl-inkwiet prinċipali tagħna nazzjonali u mhux affarijiet oħra bħal pereżempju s-sigurtà u d-difiża tal-Ewropa li qiegħda number one fil-komplement tal-Ewropa. Min taħt idejk għaddew ġenerazzjonijiet ta' studenti, jiena wieħed minnhom li studjajt f'dan l-istitut ukoll. Kif rajt bidla forsi fil-mentalità taż-żgħażagħ tal-istudenti li studjaw f'dan l-istitut matul is-snin? Ngħidlek il-bidla biex ngħidlek il-verità ftit nirrifletti fil-bidla li rajt fl-istudenti għax m'għandix ċans, għadni involut
U xi kultant meta tkun involut ħafna fit-tagħlim ir-riċerka tiqpa' għaddej u kważi dina riflessjoni li ftit tagħmel, però ħaġa li nista' ngħid huwa li meta kont ġejt avviċinat mill-professur Peter Saraċin-Inglot, Alla jaffirlu li wara mbagħad sar rettur darbtejn, dwar kellna ċentru ta' dokumentazzjoni Ewropej biex nerġa' npoġġih fuq saqajh. Fin-1987 jiena mill-ewwel li bl-idea li dan għandu jiżviluppa f'ċentru ta' tagħlim u riċerka. L-idea kienet li billi Malta kienet il-politika tal-gvern dak iż-żmien kienet li japplika biex jidħol fl-Unjoni Ewropea. Il-biża ta' ħafna u jiena kont wieħed minnhom kien li nidħlu rridu naraw għax ixdeħlin qabel dan. U waħda li rajt nieqsa huwa n-nuqqas tarfin dwar l-Unjoni Ewropea. Sa kien hemm min jgħid isma' nuqqas tarfin tindirizzah billi tagħmel kampanji ta' pubbliċità li huma tajbin u neċessarji. Imma jiena kont ħsieb dak iż-żmien u ma tantx domt biex wasal il-messaġġ illi nistgħu wkoll nagħtu opportunità lil min irid jitgħallem dwar l-Unjoni Ewropea jitgħallem fuqha. Isir jafu naturalment nindirizzaw il-ġenerazzjoni żgħażagħ, mhux biex tmur ġenerazzjoni żagħżugħa, mhux biex speċi nagħlmuhom li għandna nidħlu, imma iktar li tagħlimhom x'inhi din l-Unjoni, l-istituzzjonijiet, l-istorja, l-ekonomija, kif taħdem u hekk. U dana kien hemm moviment fl-Ewropa dak iż-żmien qawwi, jiena kont wieħed mill-ewwel li mort nistudjajt il-European Studies meta għandha jaħfirlhom is-sieri kont għatlu ser nistudja barra u ħan nistudja l-European Studies kienu 1982 l-istudji Ewropej. Kont ser nagħmel masters li damet sentejn, u mbagħad eventwalment mort nagħmel id-dottorat ukoll l-Ingilterra. Dawa għall-ewwel baqa' skantat lejja għalli dik x'inhi. Speċi mhux għax kien imma ħsattu, mhux għax kien jaqra kien dan, imma ħsattu meta għatlu hekk għax kienet xi ħaġa li ma jismaħat. Però li rajt jiena fl-Ewropa din il-firxa ta' studju Ewropej u għat tisma' dina xi ħaġa li ġib Malta flok ċitmur barra biex tiltaqa' magħha. U meta ġejta u ħdimt biex propju niżviluppa dal-konċett. U fl-1991 konna waqqafna l-istitut tagħna. Għaddejna f'Ottubru ta' dik is-sena konna għaddejna l-istatut mill-Kunsill. Niftakar jiena ħdimt fuq l-abbozz u mbagħad kelli taħżiż u pencil marks minn Father Peter għandi l-kopja oriġinali ta' dak it-taħżiż sakemm wasalna għal-statut. Noħdu mbagħad mexxih tru l-Kunsill. U hekk bdejna it-tagħlim tal-Studji Ewropej ġo pajjiżna. Professur Paċ, nirringrazzjak ħafna tal-ħin tiegħek imma fuq kollox ta' ħsibijiet tiegħek. Grazzi. F'din il-parti tal-programm issa tingħaqad miegħi Dr. Marija Piżani, lettur fl-Università ta' Malta ma' wkoll attivista li għal diversi snin ħadmet ma' diversi komunitajiet ta' żgħażagħ imma wkoll fost l-oħrajn komunitajiet ta' refuġjati, persuni li sabu ażil anke f'Malta. Thank you for joining us. Din il-parti tal-programm se ssir ukoll bl-Ingliż li hija lingwa naturali ta' Dr. Piżani. Quite a long career where basically, as I just introduced you, you touched a lot of different aspects of society and also some of the most vulnerable in society, yes. You know? How would you describe this experience, first of all? Well, it does go back many years now. And my work with marginalized populations
coincided with my studies, and there is a journey there too. So working originally in SETA as a drugs community worker, and then working with students that had left school early, unemployed youth, many different areas. But then I think perhaps I'm best known for my work with young asylum seekers and refugees, and more broadly migration and related issues in Malta, related to inclusion and community development, and generally always with a focus on young people. Did Malta becoming part of the European Union changed also this dimension of your work? It did. I mean, when I look back, I started university as a mature student, and it was the mid-90s, and so it was pre-EU, but the route, or if you like, the road towards the EU was pretty set. It was a bumpy road, but we were heading in that direction. So there was a lot of political changes and a lot of economic changes at that time as part of that journey towards the European Union, but it coincided with many other changes. From a geopolitical perspective, the late 80s saw the breakdown of the wall, the Cold War between the West and the USSR was over. So there was a lot of geopolitical change at the time, and starting to move towards faster technological change as well. So when I started the degree, I did my assignments on a normal typewriter, and by the time I finished the degree, I had a mobile phone. And it was a small mobile phone. It wasn't the bricks that we started with. I never had a brick. Using a computer, and then moving towards social media, the internet. So the EU accession, which led to a great degree of change in terms of legislation, like I said, economics, culture, and so on, coincided with broader global changes linked to technology as well, I think. And of course, some of the projects that you headed at IOM, for example, the International Organization for Migration, you were also at the helm of Integra, for example. Yes. You had quite a lot of projects that had lasting effects on these most vulnerable people, no? Yes, well, lasting effects. They certainly, in different ways, they perhaps with Integra, more of I'd like to think, an effect on a very micro level, working with young people, trying to raise awareness around the issues of asylum and refugees. Also accessing EU funds and EU networks, so sharing information, learning about what was going on in other EU member states, learning from other people and sharing best practices as well. That was in terms of a small NGO, Integra, where most of the work was, well, all of the work was voluntary. And then to a very different scenario with IOM, which today is part of the UN and an international organization, where we were accessing much bigger funds, some looking at integration and inclusion, but also including the first EU relocation program that was, the first one was actually in Malta, and that was while I was at IOM. To some of these people, you gave them the key to the next step in their career, no? In terms of asylum seekers, asylum seekers, yes, relocating abroad. Oh, I mean, not just career. I mean, in terms of their trajectory, in terms of their journey, absolutely. And there were many that chose to remain in Malta as well. And over the years, or just yesterday, I was having a coffee with a friend and met somebody who arrived in 2003. Jitkellem bil-Malti aħjar minni l-lum il-ġurnata. Something that's also close to your heart is equality, gender rights, and so on. Even Yes. that, I believe,
EU gave it a whole new dimension. Yeah. I mean, when I speak to older generations, the way they looked at people who had, I don't know, different thoughts, different way of living and so on, it was a bit close-minded, no? But then the EU, I think, gave it a whole new... I think Malta metaphorically has never been an island, and people have been moving through Malta for millennia. I mean, if you look at our language, if you look at our architecture, what we eat, the influence of different cultures and ethnicities is very, very clear. Malta was colonized for thousands of years, and so our relationship with the other, if you like, I think to a certain degree was also framed by these relationships. Younger people today, so globalization didn't happen overnight, far from it. But obviously today we have much more contact with different people from around the world, different ideas, different perspectives. This is through physical travel, but also through social media, through 24/7 news, to what we watch on, whether you're scrolling on through Instagram or watching TV, the level of international influence is huge. So obviously perspectives change. We are shaped by these relationships, and we continue to shape these relationships as well. It's not a one-way relationship, but yes, young people definitely have a different perspective to travel, to different ideas. The more I'm exposed to different ideas and different perspectives, the more my ideas will evolve. And culture is no different. Culture is never static. It is always changing, and Maltese culture is also changing as a result of these globalization processes. And I believe that's also something that you've experienced through your students, no? Over the years as an educator, you could also see how this their lifestyle was changing, but also how it took a more European dimension, no? Not just a European, but nowadays a global dimension. So we can see how it has evolved over the years. Today, and particularly in some courses more than others, you have an increasingly international student population. The Maltese are more diverse. I'm saying Maltese citizens now are more diverse as a direct result of EU accession and broader international movements. In terms of student exchanges, programs that we're able to access, many students today will do a semester in another EU institution, which is a wonderful experience, and beyond campus as well. Many young people are able to access, for example, Agencja Zazach. There are and other youth-led organizations and NGOs such as PRISMs offer many opportunities to engage in youth exchanges, to be able to travel, meet other young people, and learn about different issues and perspectives. It's a very rich experience. And I believe it also affected community and social work, because nowadays with access of funding, as you mentioned, for example, it opened avenues for new projects and new dimensions of that new work. New projects, no? New ideas, and I think always, again, this possibility to share and to learn from other contexts leads to change as well, and I think richer experiences in general. Always looking at the local and what is very particular about Malta, but also learning about what is happening in other parts of the EU and beyond. It's the sharing of knowledge and the sharing of skills, and obviously the ability to access funds when they're available is very much contributing to development in Malta. Sometimes negatively, but I think often in a good way. Dr. Bizzani, thanks for being with us. It's my Hopefully pleasure. This discussion also opened new ways of thoughts of how we look at society in general and also the future. Well, if I could close by Yes, encouraging, as you know, young people to access these opportunities, because they are experiences that you will never forget. Thank you so much. My pleasure.
Fil-parti li jmiss tal-programm għandi miegħi lil Abraham Abela, nsellimlek. Abraham huwa minn għaqda entità mhux governattiva u volontarja bl-isem ta' Prisms Malta. Abraham, ejja introduċu lin-nies ma' Prisms. X'inhi l-missjoni tagħkom? X'inhi Prisms? Mela, Prisms hija għaqda non-governativa bdiet fl-2008 u lan tagħha huwa li naħdmu maż-żgħażagħ u anke mal-familjari tagħhom illum il-ġurnata. Ġifieri għandna gruppi differenti ta' żgħażagħ, naħdmu ma' żgħażagħ b'autiżmu, żgħażagħ b'Down syndrome, żgħażagħ ġej minn backgrounds ta' problemi b'saħħa mentali jew familji bi problemi soċjali tajjeb. U naħdmu ma' dawn iż-żgħażagħ biex ngħinuhom jgħaddu minn dal-proċess ta' żożija, dal-perjodu ta' żożija sewwa, ġifieri ngħinuhom f'dak il-proċess u wkoll noffru support f'dak kollu li għandu xaqsam, ġifieri ġieli anke ngħinu l-familjari meta jkun hemm bżonn ukoll fil-qasam fejn jitlu wliedhom. X'inhi r-relazzjoni tagħkom mal-Unjoni Ewropea? Inti naf li tiffaċilitaw ħafna exchanges, hux vera? Grazzi għal ċertu fondi tal-Unjoni Ewropea, mostly ħafna minnhom Erasmus Plus, ma ġieli użajna fondi oħra, minġibu fondi li nkunu nistgħu mbagħad nużawhom biex nagħmlu maż-żgħażagħ. Jiġifieri kellna opportunitajiet fejn tellajna żgħażagħ jagħmlu exchanges ta' ġimgħa ma' żgħażagħ oħrajn Ewropej. Ġifieri ġieli kellna proġetti fejn żgħażagħ Maltin intaqgħu ma' żgħażagħ minn pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea. Ma barra minn hekk ukoll ġieli ġibna fondi għal proġetti ikbar fejn ġibna fondi tal-EU u rajna ċertu problemi fis-soċjetà Maltija u għamilna proġetti ikbar li benefikaw is-soċjetà Maltija u wkoll soċjetajiet oħra fl-Ewropa għax normalment meta nużaw EU funds ikunu funds li tipo ikun proġett li ma jsirx biss Malta pereżempju ma jsir pereżempju f'żewġ pajjiżi oħra wkoll fl-Unjoni Ewropea. Entum mijiet ta' żgħażagħ u għamiltu għexieren ta' proġetti, għadek kif semmejt li fil-fatt proġetti kbar li anke jimpattaw is-soċjetà Maltija. Hemm xi proġetti li baqgħu f'moħħok? Pereżempju xi 4 snin ilu rajna l-fatt li nies b'awtiżmu kienet ikollhom diffikultà biex joħorġu pereżempju ma jkollhomx fejn jmorru eċetera. Alla li għamilna ġibna fondi tal-EU, krejna mobile app, sawa tistgħu sibu għallum ukoll autism friendly spaces fejn nies b'awtiżmu jistgħu jaraw il-postijiet Malta jekk hix ristorant, jekk hux l-airport, jekk hix cinema li jkunu autism friendly. U dawk ikunu autism friendly għax ikunu trejnjajna l-istaff kif għandhom jinteraġixxu ma' dawk ma' nies b'awtiżmu, tajjeb, u wkoll ikun hemm pereżempju f'ċertu supermarkets autism friendly hour fejn inti mort u taf li l-ambjent ħajkun adattat għalik li inti persuna b'awtiżmu. Dak wieħed mill-proġetti l-kbar pereżempju qed tifhem. Rajna wkoll ġieli kellna pereżempju bħalissa dejjem sirtu żgħażagħ b'saħħa bi problemi ta' saħħa mentali. Rajna li daw qed jiġu bħabba nuqqas ta' kuntatt ma' natura pereżempju. Ħajjeb ħloqna proġetti fejn krijajna għodda li żgħażagħ tipo jistgħu jużaw in-natura biex jelbu ċertu problemi bħal depressjoni, ansjetà, qed tifhem. U mbagħad ikollna dawk il-proġetti ngħidu hekk li jkunu iktar short term, ġifieri waħda li ġif moħħi pereżempju tellajna grupp ta' Maltin ġimgħa l-Estonja s-sena l-oħra tajjeb, grupp ta' Maltin minn familja forsi ftit iktar bi problemi soċjali, tellajnihom ġimgħa l-Estonja, tellajna grupp ieħor ġimgħa Spanja, għamilna l-Camino de Santiago fejn daw għamlu numru 10 tim jimxu ma' nies Spanjoli żgħażagħ oħrajn bħalhom. Tifhem ġifieri daw ikunu nużaw dal-fondi biex aħna bħala youth workers nibnu relazzjoni ma' daw iż-żgħażagħ u mbagħad naraw ukoll kif nistgħu ngħinuhom f'erja oħra tal-ħajja tagħhom. Inti użajt kelma għodda u naħseb dik hija l-keyword fix-xogħol tagħkom mhux hekk. L-affarijiet li qed issemmili mhumiex xi ħaġa esperjenza sifirt bqajt niftakar li sifirt u mietet hemmhekk, imma intom qed ittuhom l-ewwel pass forsi għal xi ħaġa ikbar fil-ħajja fil-karriera tagħhom mhux vera. Ekku, għadek il-karriera ma mhux ġest il-karriera biss ma wkoll ikunu għaddejjin minn problemi soċjali daw ikunu żgħażagħ li forsi anke raw ċertu trawmiet meta jkunu żgħar eċetera. Allura tkun problematika biex jiftħu mal-adulti jafdaw adulti eċetera. Aħna li nagħmlu nippruvaw bħala youth workers nofru ċertu coaching, mentoring il daw iż-żgħażagħ, nippruvaw naraw x'ġara eċetera biex ngħinuhom jikbru wkoll. Imma nużaw daw l-għodda bħal safra jekk ħriġna Malta, minn attività Malta, eċetera, biex jisek tibni relazzjoni ma' daw iż-żgħażagħ biex imbagħad jistgħu jibdew jafdawk, once li bdew jafdawk u mbagħad jibdew jiftħu inti stess kun tista' taħdem u tara x'ikun hemm bżonn jinbidel jew kif tista' tgħin daw iż-żgħażagħ, tifhem? Għamilt referenza wkoll għas-safar għall-esperjenzi barra minn Malta ma' żgħażagħ oħra minn pajjiżi oħra. Naf illi anka meta tkun għaddejja din l-esperjenza intom tużaw numru ta' attivitajiet, pereżempju t-tisjir ta' ikel minn Malta u minn pajjiżi oħra
biex iġibu l-daw iż-żazax flimkien u anka japprezzaw il-kulturi ta' xulxin, mhux vera. Ekku, il-fatt aħna l-Unjoni Ewropea magħmula minn 27 pajjiż, kulħadd ġej minn pajjiżi differenti, kulturi differenti li għalkemm forsi naħsbu li huma simili kultant hemm ċertu differenzi u jkun hemm ċertu stereotypes fuq xulxin. Ġifieri dal-proġetti li jgħinu biex in-nies jintaqgħu weħetru li sajjarna flimkien da waqtek l-ikel tal-pajjiż tiegħi bdejt nifhem aktar xi tfisser li tkun Taljan, xi tfisser li tkun Pollak, Estonjan, Ungeriż. Qed insemmi daw sorjax huma pajjiżi ftit iktar il-bot minn Malta, forsi Taljani iktar nifhmuhom Spanjoli, imma Ungeriżi, Pollak kien ximkien iktar il-bot. Ġifi daw il-proġetti jgħinuna biex nitħaltu u nifhmu iktar xulxin u naraw li wara kollox dawn umani bħalna. Imma wkoll jagħtu ċertu skills, ċertu għad oħrajn bħal public speaking li morna hemmhekk xi ħadd tkellem quddiem udjenza. Xaħat li prezenta, mux ġast il-Malta, ma prezenta fuq il-topic, tifhem? Ġifieri tagħti ċertu soft skills ukoll lin-nies meta jmorru hemmhekk. Għandek f'moħħok forsi xi stejer ta' suċċess ta' żgħażagħ illi ma nafx, daw il-programm ibidluhom? Stejer ta' suċċess ikunu pereżempju kellna żgħażagħ li bdew magħna mistħijin, ma jridux jiġu llum il-ġurnata pereżempju huma leaders fil-grupp li jkollna. Ġifieri huma stess jibdew jaraw il-bidla li ġabu fihom dawn l-attivitajiet li għamilna magħhom. U tru hekk mbagħad jibdew jaraw li jisma' jiena ġrat li bidla nixtieq forsi nibqa' nagħti wkoll kontribut lis-soċjetà Maltija tru proġetti oħrajn billi nħossib gruppi ta' żgħażagħ oħrajn. Kellna żgħażagħ li forsi jbagħtu minn ċertu problemi ta' saħħa mentali llum il-ġurnata jgħidulek grazzi b'nalla wasalt hawnhekk. U maż-żgħażagħ huwa l-fatt ukoll li ma jfissirx li dak li qed tagħmel illum ħatara r-riżultat tiegħu illum. Ma jaf tkun għaddej fit-triq u jiġi 10 snin oħra u jgħidlek tiftakar darbet li hekk jew għamilna hekk jew morna hemmhekk. U hemmhekk tara li jiswa dak ix-xogħol li qed tagħmel forsi ma ħadx is-sodisfazzjon dak il-ħin imma swejt ta' għamil differenza fil-ħajja ta' ħadd ieħor. Alla volja forsi ma ndunajx dak il-ħin id-differenza li għamilt. Nafu li forsi sfortunatament l-inkwiet tħassib ta' ġenituri li jkollhom tfal b'xi kundizzjoni jew oħra u x'ħaj jiġri minn uliedhom mhux hekk. Meta jesperjenzaw dawn l-esperjenzi daw it-tfal, x'ikun il-feedback tal-ġenituri? Meta nsemmu ċertu tfal, pereżempju meta nsagħżagħ b'autiżmu, Down syndrome, l-ewwel daw ikollhom problemi fejn jisom ma kollhom ħbieb fejn joħorġu ċetra, ġifieri qed noffru aħna opportunità li daw għandhom grupp ta' ħbieb, pereżempju grupp ta' 20 ruħ fejn qed joħorġu flimkien, daqqa marru s-sinema, daqqa marru restorant, daqqa marru l-bird park, daqqa marru taf kif, ġifieri kollhom affarijiet soċjali flimkien. U l-aħħar li qed nagħmlu wkoll qed nagħtuhom ċertu skills bħal isajru, qed ikollhom mentoring ta' anke ċertu skills bħal budgeting li forsi għalina hija li mort tixtri u tiċċekkja l-pija eċetera xi ħaġa normali. Ma l-jom forsi tkun aktar diffiċli ġifieri qed nagħtuhom ċertu skills imma wkoll qed nagħtuhom post fejn jistgħu jingħaqdu soċjalment. U l-ġenituri l-inkwiet ta' numru ta' ġenituri u x'ħajjiġri wara ma nkunx għadni hawnhekk jien tifhem. Hemmhekk qed jaraw li l-ulidhom qed jikbru, qed joħorġu mill-bejtak tagħhom id-dar u li qed ukoll jirnexxielhom jagħmlu ħbieb ma' ħadd ieħor jkomplu jimxu fil-ħajja wkoll tifhem. U jien nittamaw li d-diskussjoni anka tinċentiva iktar nies li naqdu magħkom min jinteressa ruħu x'għandu jagħmel. Bħala kuntatti ġifieri jekk forsi jinteressa ruħhom xi waħda mill-attivitajiet tagħna jistgħu għandna Facebook Prisms Malta, Instagram, TikTok ukoll il-ġurnata, email prisms info.prisms@gmail.com. Ġifieri hemm numru ta' għandna l-website ukoll prismsmalta.com, ġifieri hemm numru ta' postijiet fejn wieħed forsi jista' jikkuntatti għandna l-ġurnata wkoll. Ibrahim, nirringrazzjak li kont miegħi, grazzi għal din diskussjoni anka qegħdin naraw kif anke l-Unjoni Ewropea mhux biss qed tgħin is-soċjetajiet illum il-ġurnata ma anke tista' toffri futur u futur aħjar għal ġenerazzjonijiet li jmiss. Grazzi.